Insellem l-trespettaturi tagħna. Bħallum ġimgħa tkellimna dwar il-kredenzjali ta' Dr. Mario De Marco u Dr. Francis Sammy Dimek. Kif wedna s-sibt li għadda llum stidilna liż-żewġ kontestanti l-oħra fl-elezzjoni għal ħatra ta' kap tal-Partit Nazzjonista li se jsir fl-erba' ta' Mejju, Dr. Simon Busuttil u s-Sur Rej Buġeja. Nirringrazzjuhom li laqgħu l-istedina u nibda l-ewwel ma' Dr. Busuttil illi sa jsandu rekord assolut għalkemm il-darba ġie f'dar il-programm minn darbiet kollox billum kull ukoll. Dr. Busuttil, ma tħoss li tistona għax ftit illi qed tippreżenta ruħek bħala kandidat biex tmexxiri fil-futur il-Partit Nazzjonista meta inti kont fuq id-dimnet fil-kampanja elettorali u fl-istrateġija tal-Partit Nazzjonista wara dit-telfa storika u umiljanti? Le ma nħoss li tistona, anzi nħoss li huwa d-dmir tiegħi l-obbligu tiegħi illi npoġġi ismi l qudiem b'din in-nomina għall-kap tal-Partit Nazzjonalista għaliex jien irid nagħmel dan jekk xejn b'rispett sħiħ lejn 72% tal-kunsilliera tal-partit li votaw li bħala viċi kap erba' xhur biss ilu u il-kważi 15,000 votant elettur illi votali biex tellani f'żewġ distretti fl-elezzjoni li saret fit tal-jiem ilu. Ħa nibdew bil-kunsilliera, meta qed tajtek dodnok tiżommhom kważi kważi at gunpoint tgħidhom ismu intom urejtu fiduċja fija, issa obbligati tgħidu turu fiduċja fija. Assolutament, l-obbligu huwa fuqi li jien b'rispett sħiħ lejn il-fiduċja li poġġew fuqi jidirli li minn flok naħrab minn din ir-responsabbilta issa għandi noħroġ il-qudiem, nagħmel pass il-qudiem u ngħidilhom jekk idkom kif inhu dritt tagħkom tażlu lili jiena lest il-inservi. Rar dan huwa xejn raġunament daqsxejn maqlu fuq rasu għaliex ma ninsewx illi fi frar ta' s-sew li għaddiet l-istess kunsilliera kienu taw ukoll vot qawwi ta' fiduċja u lill-Dr. Gonzi, ma Dr. Gonzi wara t-telf elettorali qal li jiena mista' nkompli. Għaliex huwa maqluf fuq rasu? Għaliex, allura Dr. Gonzi mhux juri rispett lejn il-kunsilliera, mhux jagħmel dan raġunament li qed tagħmel inti meta ħad il-pożizzjoni. Dr. Gonzi qal u mhux ser jippreżenta ruħu għal kariga ta' kap. Aħna nirrispettaw id-deċiżjoni ta' Lorenz Gonzi illi għamel din l-għażla wara r-riżultat tal-elezzjoni ġenerali. Issa infetħet it-tiġrija għal min għandu jkun il-kap il-ġdid u għandek erba' ismiet u rridu niġu ġġudikati aħna bħala kandidati għal din il-pożizzjoni. Tarment wieħed jista' jgħid m'għandux ikun Simon għax kien hemmhekk fit-tliet xhur tal-kampanja elettorali. Wieħed jista' jgħid ukoll m'għandux ikunu kandidati illi kienu ministri għal 5 snin. Jiena naħseb illi dan mhux l-argument illi għandu jsir, wieħed irid jiġġudika l-persuni fuq il-validità tagħha jew le skont dak illi tirrappreżenta b'mod globali. Mhux biss fil-każ tiegħi fuq 3 xhur bħala viċi kap, imma anki fuq 9 snin, pereżempju, bħala membru tal-Parlament Ewropew. Dak ġiġ ġġudikak il-kunsilliera u f'dawk għaliex kellek dak ir-rekord. Imiss għandek telf elettorali fuq l-arba tiegħek u ma tistax taħsel idejk minn responsabilità inti kont quddiem net kellek l-ispazju kollu fuq it-televiżjoni, fil-attivitajiet, fil-mass meetings u ma nixxiex tagħmel nitfa' differenza. Ara, l-ewwel net jiena m'iniex qiegħed naħseb idejja. Jiena naħseb li r-responsabbiltà għandha tintrefa u tintrefa minn kulħadd, kollettivament. Mbagħad tiġi l-kwistjoni ta' responsabbiltà u kollettivament, meta inti kont fuq quddiem net. Tieni ċans ħalli nwieġbek. Qiegħed ngħid l-ewwel net ir-responsabbiltà trid tintrefa kollettivament. U fil-fatt erfajnija, għaliex aħna llum partit fl-oppożizzjoni. It-tieni net wieħed irid isaqsi wkoll il-mistoqsija għandu jkun hemm ukoll responsabbiltà personali. Ir-responsabilta personali fil-każ tiegħi, ir-risposta għalija trid tkun jien kelli tort fir-riżultat elettorali, jien b'sinċerità kollha ġenwinament ngħid illi ir-riżultat elettorali jien ma kellix tort għalih, jien ħdimt biex ma jiġrix kemm flaħt. Imma żgur illi ma nistax niġi kritikat illi ir-riżultat ħloqtu jien. Allura ir-responsabilta personali trid twieġeb il-mistoqsija it-tort ta' dak jew le. Jiena ma naħsibx li inti qed tgħid li r-riżultat elettorali kien it-tort tiegħi jew qed tgħid. Jiena mhix qed ngħidlek dak jiġġudika n-nies, jiġġudikaw il-kunsilliera. Imma l-argument huwa dan li ħajamlu l-kunsilliera jgħidu isma' Simon kellu jwassal il-messaġġ tagħna, waslu tajjeb, waslu effettiv, kien effettiv. Il-problema ħadd qum f'moħħ il-kunsilliera ħajvutaw fl-erba' ta' Mejju hija proprju jekk intix il-bniedem ideali biex issa taqleb il-folja. Mela, all right, mela issa biddilna.
dan huwa ġustifikat. Ma issa biddilniex l-argument. L-ewwel għad li responsabilità personali u jiena wieġibtek għatlek biex inti terfa' responsabilità personali irid ikollok tort. Jien jidher li b'umiltà ovvjament għaliex il-kunsillira jridu jiddeċidu li jien maħloqx dan ir-riżultat. Allura issa x-xifti għajt il-mistoqsija li allura imminti ma rnexxilekx id-dawru ir-riżultat nista' niġi kritikat illi ma dawwartux ir-riżultat għalkemm għamilt l-istajt biex nirbħu u biex Lorenz Gonzi jerġa' ikun Prim Ministru. Nista' jingħad ukoll illi għandt però biex ir-riżultat ma jkunx qar milli kien. Tinsiex li jiena ġibt l-ikbar ammont ta' voti minn fost il-kandidati tal-Partit Nazzjonalista. Kont fortizzi tal-Partit Nazzjonalista wkoll, ġifieri kont fuq id-dinnet kont fil-fortizzi tal-Partit Nazzjonalista ma nafx inti tista' tibbaża ħafna fuq dan l-argument. Numru ta' voti kważi 15,000 li jiena ġibt. Ġifieri li kieku jiena ma ġibtx dawk il-voti, wieħed seta' jgħid li dan laqas fil-voti m'għamel differenza ma nispera li tirrikonoxxi ħall-inqas illi kont l-iktar kandidat tal-partit li ġibt voti wara wara Joseph Muscat l-iktar kandidat li ġab. Ġibt iktar minn Dr. Gonzi, ma fil-verità wkoll kont fil-distretti li kienu pjuttost komdi għall-Partit Nazzjonista wkoll ġifieri. Iva mid-darba welf jiena mhix qed nagħmel kritika għal Dr. Gonzi assolutament, anzi huwa ġab ħafna voti f'distretti diffiċli ħafna għalija. Qed nipprova wieġeb il-mistoqsija, għax inti meta twieġib lek il-mistoqsija titfak fuq suġġett ieħor imbagħad. Qed nipprova nwieġeb il-mistoqsija tiegħek jekk jiena għamilx differenza. Għamilt differenza ta' kważi 15,000 vot dik il-risposta. Jifi taħseb li kieku ma' konx hemm inti ma kinux jiġibu għall-Partit Nazzjonista minn xi ħadd kandidati oħra? Le naħseb li l-parti l-kbira tagħhom xorta konna nikkonvinċuhom, naħseb illi hemm uħud illi seta' ma votawx. Żgur li ma kienux voti ġodda. Naħseb illi meta infetħet meta ġi biex jiġi allokat it-tieni distrett tiegħi fejn ċadejt is-siġġu kien hemm numru sostanzjali ta' voti li deru li kienu votaw l-ewwel li mbagħad ħarġu l-barra ġifieri ma komplewx. Dak juri li kien hemm voti li kienu miżjuda b'dak. Le, ma kwantifikajtomx imma fuq lajnej kienu jidru li kien hemm numru ta' voti li ċalqu b'dan il-mod. U allura r-risposta għall-mistoqsija tiegħek hi li wara kollox jiena għamilt differenza jiena tajt kollox biex nagħti differenza li xina nemmen fil-lejalta. Illi jekk xi ħadd qed naraħ illi għandu bżonn lajnuna, irrid noħroġ onqi inkun hemm u nagħti s-sem tiegħi. Jien dak illi poġġejt quddiemi u llum qed nerġa' npoġġi l-lejalta quddiemi. Ġifieri ma ħassejx li kellek tagħmel bħal ma' mill-Pol Borġluvir bħal ma' mill-Dr. Gonzi li jtis ma' ħna konna fuq quddiem allura issa nwarbu ħanagħmlu spazju ħadd ieħor. Jiena għażilt li nagħmilha dik id-deċiżjoni qabel l-elezzjoni, Reno. Qabel l-elezzjoni, Paul kien hemm u l-Prim Ministru kien hemm, jien ma kontx. Hemm kienet ir-responsabbilta għalija qabel l-elezzjoni ġenerali u qabel l-elezzjoni ta' Vice Cap, jien stajt faċilment ngħid ma tarax ma nidħolx issa jekk qed naraw illi ġejja kampanja elettorali li nistgħu nitilfuha, hemm jien rfajta r-responsabbilta u rfajta billi ħriġt u tajt is-servizz tiegħi. Ħalli naraw x'kont tajt dak iż-żmien meta proprju kontestajt dik il-pożizzjoni. Jien irid nara li fl-2013 il-Partit Nazzjonalista jerġa' jirbaħ. U t-tir tiegħi huwa li n-nies li għal xi raġuni jew oħra jħossuhom distakkati minn mal-gvern wara l-ħidma kbira li għamel il-gvern xorta huwa importanti li aħna nestendu lid tagħna sabiex nerġgħu nikkomunikaw magħhom. Parti mill-opportunità hija propju li tgħin lill-Partit Nazzjonalista ipoġġi fuq quddiem l-esperjenza ta' Lorenz Gonzi u l-wiġġ ġdid, dem ġdid, idejat friski, enerġija friska ta' persuna bħali. Dawk kienu ftit mid-dikjarazzjoni li għamilt, minn dawk id-dikjarazzjoni joħroġ ċar li kellek missjoni li tkun is-salvatur tal-Partit Nazzjonista, imlejt il-partitarji b'ċertu tagħmu, b'ċertu kuraġġ, ħadim determinazzjoni ma niġħax ngħid, imma r-riżultat kien falliment xorta waħda. Eħlu, għonet dak id-dikjerazzjoniet assolutament ma jħamru li xwitċi, anzi huma l-prova tal-fatt li jiena kont lejali fl-iktar moment li kien bżonn już. Huwa minnu illi r-riżultat kien evidenti illi allura kien diffiċli wisq biex jinqalb. Għamilt kull ma stajt jien nittama illi naqqastu xi ftit ukoll ir-riżultat negattiv li se takelna imma kien dak li kien. Ma taħsibx qed tkun simplistiku f'l-analiżi tiegħek.
Għaliex qed inkun simpli? Għaliex kien hemm kritika anke għal prestazzjoni tiegħek. Lim waħda prestazzjoni? Kien hemm diversi każi. Pereżempju meta jiena kont qiegħed fuq Xara Bank ma' Anġlu Farrugia, meta jiena kont qiegħed fuq Xara Bank ma' Louis Grech, meta jiena kont qiegħed fil-programm anke miegħek ma' Tony Abela, naħseb kulħadd jaf. Ma ġiex Tony Abela dik hija. Ma kienx miegħi mela kien programm mela. Kellu jiġu ma ġiex. Iva, ma terġa' mill-programm miegħek ma' Tony Abela. Jiġifieri meta jiena kont qiegħed on the spot kontra l-ikbar uffiċjali tal-Partit Laburista. Nispera mhux se tgħid illi anke hemmhekk jiena żbaljat. Ma kienx itir kieku il-viċi kap tal-Partit. Ħalli nkun onest. Donnok inti qed tgħid, isma, inti kont ħażin ukoll fil-kampanja elettorali. Kien hemm momenti fejn il-kunsiljera. Kien hemm momenti fejn stajt kont ħafna ħjar. Bla dubju. Ħanajlek, ma jiżbaljax. Min ma jagħmel xejn. Min ma jagħmel xejn. Jiena ħriġt tonqi, ħriġt il-qudiem, għamilt il-ħidma tiegħi u żbaljajt ukoll. U seta' kien hemm affarijiet illi għamilt jew għadt illi kienu żbaljati. Il-kumment illi ġibt issa però żgur illi jiena għadni lest illi nirrepetih illum. Jien xtaqt illi Lorenz Gonzi jibqa' Prim Ministru u jiena xtaqt illi ngħin lilu jirbaħ l-elezzjoni. U tajt il-ħidma tiegħi kollha biex dan isir. Meta qed tgħid hekk, ma tfissirx illi ħad tkun kontinwazzjoni u mhux ġeddet xejn minkejja li l-programm tiegħek huwa qed tiġdid. Le, xiġifieri, jiena ħriġt hemmhekk biex ngħin li Lorenz Gonzi jerġa' jsir Prim Ministru u jien sodisfatt u gburi illi għamilt dan. Issa Lorenz qed jgħid isma' jiena mhux ser nerġa' nikkontesta u wasal il-mument illi tażlu kap ġdid. Jiena fil-biċċa il-klipp illi ġibt stess qed ngħidlek jien nixtieq inġib idea ġodda u enerġija ġdida dan ftit ta' xurilu. Nassigurak illi l-idea ġodda tiegħi għadhom hemm ma kellix ċans inwettaqhom fil-gvern għaliex il-poplu ddeċida mod ieħor. Ma l-idea tiegħi, l-enerġija ġdida, l-motivazzjoni tiegħi, id-determinazzjoni tiegħi li dan il-partit nerġgħu nqajmuh fuq saqajh, jien lest illi nkompli nagħmilha. Ma nbiddel xejn minn dak illi għad. Id-differenza ovvjament hi illi hemmhekk kelli tliet xhur ta' kampanja elettorali mentri jekk jien niġi elett kap ikolli ħames snin fl-oppożizzjoni biex ngħin il-partit jerġa' jsir partit. Meta titkellem dan mod fuq Lorenz Gonzi, hemm barra ma nafx forsi fost il-konsuljera jew fost il-partitarji, hemm idea li jekk tkun inti ħad tkun isek estensjoni ta' Dr. Gonzi. Naħseb illi forsi ma jixtiequ wiex dal-mument, ġifieri jixtiequ jibdew paġna ġdida għaliex inkella l-politika tiġġamja. Mela le, l-għonet jiena nsellem lil Lorenz Gonzi minn hawn u nirringrazzja. Konvinti għamel ħafna l-għamu tiegħu. Ippermettili ngħid illi ismu għad jidħol bitri ta' deb fl-istorja tal-partit tagħna u ma jiena ngħid anki ta' pajjiżna. Mhux dik irid nagħmilha ċara. Issa dan ifisser illi jiena eżattament bħal Lorenz Gonzi, dan l-aħħar kelli intervista f'gazzetta waqt jien kont lejali lejn Lorenz Gonzi imma minix Lorenz Gonzi. Dan qed ngħidu bil-klim biss, le. Jekk naħseb illi inti tħares lejn id-disa' snin li għamilt fil-Parlament Ewropew taf u inti taf personalment għax ġieli staqsejtni inti stess meta kont membru tal-Parlament Ewropew għaliex mhux qed taqbel mal-gvern, jiġifieri mal-Prim Ministru Lorenz Gonzi fuq tal-arriva il-biljetti tal-basfers tal-arriva, fuq il-departure tax, fuq il-maternity leave, fuq numru ta' affarijiet li jien fejn ħassejt illi ma kellix naqbel qatt illi ma naqbilx. Ovvjament biex naqdi r-rwol tiegħi b'lealtà ta' membru tal-Parlament Ewropew. Imma ma kont qatt wieħed illi ngħid iva dejjem għal kollox, dejjem kont wieħed illi jekk għandi ideat irrid nesprimihom, nesprimihom bis-saħħa iżda b'lealtà. Proprjament huwa dak illi ixelli fis-sitwazzjoni tiegħek għax inti kellek immaġini, kellek immaġini meta kont fl-Ewropa li veru kont fejn ma taqbilx tgħid ma taqbilx, imma mbagħad rajdek tliet xhur sħaħ tkun apologetiku għal kull ma mel il-gvern, ġifieri kollox kien tajjeb u xejn ma kien kundannabbli u xejn ma kien hemm bżonn ħarriżenji u kont apologetiku għal kollox u dak forsi hemmhekk jiddika li jemmek għallura bdejt tiġbet l-istess karettu. U flok ġarja friska għajna l-istess għaj. Mela, dak li qed tgħid huwa kontradett fil-klipp
Hemm kontradizzjoni mal-klipp li ġibt int stess, fejn ġibt ningħid jien nixtieq tagħu biex nġib idea ġodda qabel l-elezzjoni. Imma fil-kampanja kollox kont apologetiku f'kollox qed li inti x'tippretendi li ngħid li n-nies waqt il-kampanja biex ma jivvutawx lill-Partit Nazzjonalista? Jiena kont qiegħed hemm biex ngħid isma' il-Partit Nazzjonalista ħaqqu il-vot tiegħek mill-ġdid. Però taf ukoll inti li kemm il-darba li żbaljajna u fejn żbaljajna rridu nikkoreġu, taf ukoll inti li jiena kemm il-darba għadt li jisma' man-nies inqtajna u lanqtajna jeħtieġ insiru viċin in-nies, dan mhux qed ngħidu issa xin kandidat għall-kap, dan kont ngħidu għadt il-kampanja inkluż fil-programmi tiegħek stess. Jiġifieri jien żammejt konsistenza fil-messaġġ li tajt qabel il-kampanja u li qed nagħti issa. Huwa minnu li kien hemm kampanja elettorali, kien hemm l-iskript tal-kampanja elettorali u għaliex le jiena mbuttajt dak l-iskript u f'ċertu sens allura dert differenti iva nammettiha di minn kif kienu jafun in-nies bħala MP jekk qed tasal hemm jien lest illi nammettiha. Però jiena assigurak li għadni l-istess Simon li kont qabel. Mhux inti biss tammettija jiena ħankun onest smajta minn dirigenti tal-Partit Nazzjonista jgħidu ħisma' Simon fil-kampanja spiċċa minn hero fl-Ewropa to zero, from hero to zero. Kritika inġusta di? Jidirli, għalix naħseb kien ikun zero li kiku maġibx il-voti li ġibt fl-elezzjoni ġenerali, xidirli għak inti? Jina ma maġibx, jina t-tisfaj kien mistoqsiti maġibx. Għax tab t-tfaħħom ekku tħalli għom inden li nek. Ma naħsibx li għal kas, pero ovvjament għana mela ċara jina mbaxxi rasi għal kull kritika il-konsillira iridu jazlu, ħajazlu bħallum ġimatej u jina mbaxxi rasi għad deċizjoni tagħhom. Il-politiku tajjeb jiddependi minn kemm jagħmel ġudizzju tajjeb. Il-ġudizzji tiegħek fil-kampanja elettorali kienu korretti. Fil-kampanja elettorali jiena m'għamilx ġudizzji renu. Fil-kampanja elettorali jiena implementajt il-messaġġ tal-kampanja elettorali. Il-ġudizzji jridu jsiru min huwa kap u jekk jien inkun fil-pożizzjoni ta' kap nassigurak li ser inkun persuna illi nisma, illi nixtar u illi niddeċidi. Dik hija xi ħaġa illi lest illi nagħmilha. Waqt il-kampanja elettorali ma kienx hemm kwistjonijiet ta' ġudizzji partikolari illi kelli nagħmel jien. Pereżempju, il-ġimgħa li għaddiet tal-programm kelli d-Dr. De Marco u kont staqsejtu wkoll fuq kif iddistakka ruħu minn ċerti attakki li kienu jsiru fil-kampanja elettorali b'mod partikolari kontra Toni Abela. Inti kont parti mill-istrateġija ta' attakki wkoll kontra Toni Abela, ma taħsibx dak kien ġudizzju skorrett? Le, ma naħsibx, u ħanispjegalek għaliex. L-ewwel nett, fil-bidu tal-kampanja int qalċar miż-żewġ naħat li nittamaw li jkollna kampanja nadifa. Jien xtaqt ħafna li tibqa' kampanja nadifa. Sfortunatament, il-Partit Laburista ma żamx ma' din il-kelma u kien hu l-ewwel wieħed illi ħammeġ bl-iskandlu taż-żejt. Jien naħseb li dan li kien skandlu serju u fil-fatt wassal għal nies illi u tajt mhux hekk. Il-Partit Laburista ħarġu fil-kampanja elettorali bil-mezzi li derlu hu illi nispera li inti ma temminx illi ma kienx il-Partit Laburista illi imbotta dak l-iskandlu. Issa, skandlu serju illi wassal għal nies illi morru l-qorti. Fair enough. U sar sew illi n-nies tresqu l-qorti. Imma kien xi ħaġa li ġat 10 snin ilu kellhom għalfejn jistennew sal-kampanja elettorali biex joħorġuh, mela l-ewwel pass ta' ħmiġġ u negattività żgur m'hemmx dubju illi jagħmlu l-Partit Laburista. Il-Partit Nazzjonalista f'dak il-mument derlu se ta' kien żbaljat illi anki hu allura kellu jagħmel l-istess ħaġa u ħareġ b'din l-istorja ta' Toni Abela. Dwar l-istorja wkoll kienet antika, kienet antika inqas xi sena u nofs imma kienet antika, iva, nammettiha dik. Imma ejja naraw l-istorja x'inhi. U kif ġraw l-affarijiet. L-ewwel ħareġ. Kas minnhom għandek proċeduri bil-qorti bil-pulizija u tieħor qalu m'għandniex fejn immexxu. Fil-każ ta' Toni Abela kellek gravità enormi wkoll. Kellek gravità kbira illi xi ħadd li huwa viċi kap ta' partit ma jmurx ant il-pulizija fuq każ ta' traffikar ta' droga. Tant kien gravi, Reno. Tant kien gravi, sekond ħalli wieġbek l-ewwel. Tant kien gravi illi Joseph Muscat stess qal illi li kieku offra r-riżenja tiegħu Toni Abela kont naċċetta. Ħana jgħidlek waħda jien, illi kieku jien kont kap
ta' partit u jiġri dan kont nitlob ir-riżenja ta' Tonia Bela u mhux naċċetta jekk joffrijieli. Daqshekk kien gravi dak il-każ. Jiġifieri dan ma narax anki jekk isem Tonia Bela ħareġ u jien m'għandi xejn kontriħ personali, imma rridu naraw l-aġir tal-persuna ma kienx aġir korrett u l-fatt li aħna tlifna l-elezzjoni ma jfissirx li f'daqqa waħda dak l-aġir ta' Tonia Bela issa sar skolpat jew korrett. U naħseb illi allura hemmhekk meta tidħol fil-font fuq dan l-attakk anki jekk forsi rajtu negattiv inti jew ma qbilx miegħu jew rajtu personali, imma l-mertu tiegħu kien mertu qawwi għaliex ħażin li jkollok viċi kap ta' partit illi ma jirrapurtax każ ta' traffikar ta' droga. Sew x'affarijiet, jekk kellu mertu qawwi, għaliex il-pulizija ma pproċedewx? It-tieni, semmi inti kont titlob ir-riżenja tiegħu. Inti kun meta ġejt mistoqsi fuq riżenji li kun li forsi l-oppożizzjoni qed tistenna, l-oppożizzjoni dak iż-żmien qed tistenna, jien tajt isma' issa l-poplu jiġġudikaw dak huma l-aqwa riżenji. Mela ħa noħdu waħda waħda trid għaliex il-pulizija ma proċedewx. Għaliex min kien involut f'dak il-każ kien hess it-trap l-abjad għalhekk u l-pulizija ma kellha l-ebda provi dik tiskolpa lil Tonia Bela milli jmur jagħmel rapport il-pulizija fil-fema tiegħi le. It-tieni mistoqsija tiegħek kien hemm nies oħrajn għadt inti ministri li jagħmlu xi żbalji għaliex ma tlabx jien ir-riżenja tagħhom. Ma kienu differenti, ma kienux każijiet ta' natura kriminali, kien hemm każijiet fejn kellha tintrefa responsabilta' politika u forsi stajna nużaw aktar kontabilita' politika u dik waħda mill-lezzjonijiet illi rridu nieħdu. Imma nispera li m'intix ser tqabbel l-iżbalji politiċi li setgħu saru minn xi ministri ma' każ ta' natura kriminali għaliex huma għal kollox differenti. Ħalli morru għat-tema tal-propri tal-programm tal-lun u ħallu n-nies jiġġudikaw dejjem. Il-kamp tiegħek iħoss li Dr. De Marco jista' jkollu vantaġġ politiku u anke elettorali importanti fil-futur għal fatt li huwa qrib it-Times għalkemm Dr. De Marco l-ġimgħa li għaddi f'dar programm se xi ħadd bil-konnessjoni editorjali. Tinkwitak din meta tiftakar li l-aħħar kuntest bħal dan li kien bejn Dr. Gonzi u John Dalli sa ta' wassal ukoll għal ħolqien ta' gazzetta li mill-att editorjali żgur li kienet ostili għal Partit Nazzjonalista. Arħana mill ċara jien minix jgħataw biex nikkritika għal Mario De Marco jew kwalunkwe wieħed mill-erba' kontestanti. Imma fuq l-aspett ġurnalistiku. Imma qiegħed nifhem faċilment inti fejn sejjer u minix lest li nimxi dik it-triq li trid toħodni inti fiha. Jien il-Mario iltqajt miegħu qabel ma poġġa n-nomina tiegħu, nista' ngħidlek illi inkoraġġejtu biex jitfa' n-nomina tiegħu u jien kuntent ferm, mhux daqstant għalija personali, għaliex ovvjament it-tiġrija li jassa saret ferm u ferm iżjed diffiċli. Imma naħseb illi minn din jirbaħ minn jirbaħ l-ikbar rebbieħ ser ikun il-partit. Għaliex illum għandna t-tiġrija illi hija ibsa, diffiċli u allura ser issaħħaħ u tilleġittimizza lil min ser ikun rebaħ. Fuq il-kwistjoni ta' Times jiena nappella lil kunsilliera illi jaraw dak illi għandhom jaraw jixtarru kollox u jaslu għal konklużjonijiet tagħhom. Jiena qed ħafna diskors li din hija tellieqa bejn il-ħbieb, imma l-fatt li qed ittellaq minn pożizzjoni ta' viċi kap m'intix qed tieħu vantaġġ ukoll fuq kandidati oħrajn. Le, assolutament. Tantu hekk illi jiena ħadt id-deċiżjoni illi nersaq mill-inqas lejn l-uffiċċju tiegħi fid-dar ċentrali waqt din il-kampanja ħalli ħadd blebda mod ma jaħseb li qed nuża xi influenza jew xi pożizzjoni tiegħi waqt din il-kampanja. Anki biex nara n-nies qiegħed narhom fl-uffiċċju privat tiegħi u minix qiegħed narhom fid-dar ċentrali. Qiegħed noqgħod attent ħafna illi din il-ħaġa ma ssirx. Sem kellek, Dr. Busotti, fit-tfassil tal-kalendarju għal din l-elezzjoni li se jsir qabel joħroġ ir-rapport għat-telfa. Ma kelli assolutament l-ebda sem. Din hija deċiżjoni illi ttieħdet mill-eżekuttiv, jien parti mill-eżekuttiv, jiena qbilt illi għandna nagħmlu dan il-kalendarju ta' tliet xhur għaliex huwa l-istatut illi jgħidilna illi fis minn tliet xhur trid issir din l-elezzjoni. Imma ma kellix sem biex infasslu jien. Ma dinja perċezzjoni li dana jiffavorixxi lilek għaliex. Għaliex għandu jiffavorixxi? Għaliex inti ovvjament ħad tkun parti wkoll minn rapport. U għadek tgħid li tant inti illi jien it-tortija li tlifna l-elezzjoni. Semmaj kien jaqbil. Inti wasalt għalija dik il-konvenzjoni. X'ina wasalt. U jlek tibbotta fiha. Semmaj kien jaqbil li nistenna bħalma tissemma pereżempju li t-tesserati mhux qed jitħallew jivvutaw. Dik ukoll jien jekk noħodha mill-lat
kandidat personali la ġibt ħafna voti, naħseb illi kważi kważi aħjar għalija personali kieku t-tesserati votaw, ma mhux jaqbel li personali rrid nara x'inhu huma r-regoli. Ir-regoli tagħna huma li fit-tliet xhur irridu nagħmlu l-elezzjoni ta' kap. Dik għandha ssir u qiegħda ssir. Dr. Busuttil, fadlilna ftit ħin, ħames minuti kollox irid nagħmilek xi ftit mistoqsijiet oħra ma taħsibx illi jien m'għandi xejn taf inti m'għandi xejn kontra l-avukati. Tifel tiegħi avukat għallu ma jistax ukoll kontra l-avukati, ma il-fatt li għandek tliet kandidati li huma avukati, dina ma tgħidx xi ħaġa fuq il-Partit Nazzjonista naħseb li r-realtajiet tal-lum jitolbu professjoni ġodda, ekonomisti, management, x'naf jien. Fi ħaġa jkollkom żgur partit tal-avukati, leader tal-avukati. X'taħseb huwa il-ħsieb li jgħidu ħafna nies insomma. Ma naħsibx li huwa insult jew difett illi tkun avukat, jien ħdimt ħafna biex insir avukat, jien avukat forsi xi ftit differenti minn ħadd ieħor, għaliex għalkemm għamilt 5 snin nipprattika fil-qorti, il-balk tal-karriera tiegħi fil-fatt iddedikajta fuq suġġett li speċjalizzajt fih l-Unjoni Ewropea kif taf inti, u dan huwa suġġett li ħdimt fuqu kemm hawn Malta u kemm barra 9 snin fil-Parlament Ewropew, ora jiena nittama li apparti li jien inġib miegħi l-avukatura tiegħi. Lili nittamma li tajni u koll biex nkun nistaw iġeb il-mistoqsijiet ta' Reno Buġeja, nġib miha jkoll l-esperjenza tiegħi fil-Parlament Ewropew. Esperjenza Ewropea illi sa ċertu punt fetħitli wkoll moħħi għal dak li qed jiġri f'pajjiżi oħrajn u fejn huwa tajjeb jien nixtieq inġibu hawnhekk f'pajjiżi. Għandi f'idejja il-programm tiegħek. L-ewwel kważi marra tas-salib l-ewwel kapitlu intitulat Partit li miegħu taf fejn qiegħed. Slogan li repetejt kemm il-darba fil-kampanja elettorali dan mhux sinjal ċar li more of the same. Ħanajlek il-Partit Nazzjonalista huwa partit li għandu identità Reno. Jiena ma jidhirlix li għax tlifna l-elezzjoni għandna narmu l-identità tagħna barra mittieq. Aħna partit bi storja glorjuża ta' aktar minn 100 sena. Jien qiegħed ngħid ejja nibqgħu nnożżu l-identità tagħna, l-eruq tagħna, il-valuri tagħna, l-prinċipji li nemmnu fihom aħna. Imma ejja naddattaw ruħna wkoll għal realtajiet ta' soċjetà tal-lum li xider ċar mir-riżultat elettorali illi aħna ma bqajniex narfu sew li soċjetà tagħna. U f'dak il-programm jien qiegħed ngħid illi l-ewwel ħaġa li għandna nagħmlu hi illi għandna naqbdu grupp ta' esperti li jgħinuna nistudjaw u nifhmu s-soċjetà tagħna llum biex nużaw il-valuri tagħna ħalli nkunu nistgħu nagħtu risposti tajbin għad-diffikultajiet li tiffaċċja s-soċjetà llum. Fil-programm tiegħek twiet ukoll oppożizzjoni b'saħħitha u kostruttiva. Ekku. Ma naħsibx li l-Kunsilliera jridu li xi ħadd biex jibqa' imexxihom fl-Oppożizzjoni, jridu xi ħadd li jagħmel partit kredibbli li jista' jkun gvern alternattiv. Bla dubju ta' xejn, imma llum fl-Oppożizzjoni qegħdin. Għandna perjodu fl-Oppożizzjoni li għandna nużawh biex nibnu l-partit mill-ġdid, niftħuh għal kull min jixtieq jidħol fih, immorru viċin in-nies biex niġibu lura lil dawk ma votawniex, imma naħdmu wkoll fl-Oppożizzjoni. Fil-fatt il-Kunsilliera jridu jażlu mhux biss kap tal-partit, imma jridu jażlu wkoll kap tal-Oppożizzjoni li jikkonfronta lil Prim-Ministru Joseph Muscat fil-Parlament għal rajt tkun persuna li rrid ikun jista' jwieġeb lilu bħala Prim-Ministru. Jien qiegħed ngħid li għandna nkunu oppożizzjoni b'saħħitha illi ngħidu b'saħħa fejn ma naqblux, imma wkoll fl-istess ħin kostruttiva li jfisser illi jkollna l-kuraġġ illi ngħidu iva fejn naqblu, ngħidu iva fejn qed isiru l-affarijiet tajjeb. U jiena naħseb illi meta int dak li hu tajjeb tgħidlu li inti tajjeb, imbagħad in-nies meta tajt xi ħaġa hija ħażina bħalma kienet ħażina illi llum għandna ministru illi tħalla jkompli jagħmel il-prattika privata tiegħu biksur gravi tal-kodiċi ta' etika tal-Ministri. Hemmhekk in-nies jifqu jisimgħuk u japprezzaw illi għandek kredibilità biex inti tikkritika. Jiena mhux qed niddefendi l-ebda ministru, ma taf li kien hemm ukoll ministri fl-amministrazzjoni oħra li bqgħu jagħtu l-lectures fl-università wkoll. Lectures fl-università differenti. Tista' tgħidhom. Provvediment għalihom imma li xi ħadd huwa għandu professjoni medika u jopera u jibqa' jagħmel il-professjoni meta huwa ministru huwa ksur sfaċċat mhux tal-li hekk, tal-li issa għall-ewwel darba għandna ministri part-time. Nispera li l-paga tiegħu issa se joħodha ta' part-time ukoll. Dr. Busuttil, qed tipprova tkun b'saħħtek u kostruttiv it-tajt inti. Taħseb li kont kostruttiv din il-ġimgħa meta tkellimt kif tkellim fuq il-sistema bankarja? Fuq ċertu allarm fil-Parlament? Iva, kont kostruttiv. Jiena nibqa' kostruttiv fejn hu tajjeb ngħidlu li hija tajjeb, imma meta għandna il-Ministru tal-Finanzi illi mar tliet laqat
في بروسل وفي بوستي توهرا في لونيون أوروبية وما يفتحش حلقه بيش يوجيزيونا الكونديزيونيت تالبيلا وتاشيبرو اللي كينو ينكلودو كل اللي ينتشاو بارتي متفديل تانيس تاكو ألارم تاك يا كريتيكا جوستيفيكاتا اللي ينا عندي نعمل للمينيسترو تالفينانسي اللي مرم وما يفتحش حلقه كيكو ينا كنتم كنت الأم وكنت نايت دين إيا ديجيزيوني سباليات تالمينيسترو جرمانيس تالفينانسي كيف؟ تحسب لكي داوة الوبينيون تالمينيسترو جرمانيس اللي ريد ديك المزورة في ديسا سنين في البرلمنت الأوروبي وين داوة الوبينيون تحفنا جرمانيزي لحر المستقسية عش تتمر قديم الكونسل اللي رابدين المستقسية تحسب لي 36,000 فوت ديستاك يستا ينتلف مدة 5 سنين؟ إيفا لورات قد نتكلموا فوق 18,000 اللي يتشعلقوا منها على الأخرى. إما بالما داك البندلو دباندا الفافور البارتيت لابوريستا في دين لحر إلكسيوني ينمن اللي في 5 سنين يستا يرجع يدباندا الفافور البارتيت ناتشوناليستا. باش نعملوا دان الريدو نقطعوا لينيا نهارسوا القدام نرجع ونبداو نبنو ونبريباراو من السا والتارجت نعملوها اللي نربحو 5 سنين اخرى مش نعيد واش تلفنا بدان لامونت اسا هنعملو 10 سنين في الاوبوزيسيوني التارجت عنده يكون تشار اللي نربحو الالازيوني 5 سنين اللي جايه ومن السا نخدمو باش نصلو سن دكتور بوزتين رينغراتسياك احنا دسيتي كومبلي سيغو كل دي الالازيوني واحنا كل نعدو كل ديك نهار ستيس في 4 مايو باش نسيغو الريزولتات اللي يكون هيرج بالدرجه الثانيه Grazie a che non complo bettine parte dal programma, ma il candidato Lior, il Sir Raymond Bugeia.